Jewis kollha kemm aħna għandna idea ta' Marija. Xi ftit jewis kollha kemm aħna nħobbuha. Minn ftejt u minn ħafna. Ma jimpurtax kemm inħobbuha lil Marija, ma jimpurtax. Għaliex ma jimpurtax? Għax Marija hija Omm. U l-Omm ma tista' qatt tiċħad lil xi ħadd minn uliedha. Din hija l-esperjenza ta' ħafna minnkom. Jagħmillek x'jagħmillek ibnek, jiġri x'jiġri, anki jekk ma jibqax jarfek bħala ommu, jew tibqa' tarfek bħala omma, int ma tista' qatt tiċħad il-fatti li jien tajt il-ħajja lil din il-persuna. U din hi Marija. Inħobbuha ftit jew ħafna, jew ma nħobbuha xejn, Marija tibqa' l-Omm tagħna. U bħal kull omm vera, jew aħjar iktar minn kull omm ta' din l-art, Marija jimpurta minn kull wieħed u kull waħda minnha. Għal Marija aħna importanti. Importanti. Illum Marija trid twassilna messaġġ ċar. Aħna lil Marija ġustament nitolbuha biex tidħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. U forsi aktar ma jkollna esperjenza ta' Marija li taqlalna l-grazzji, li tolbuha xi ħaġa u taqlaħilna, forsi aktar inħossuna qrib tagħha. Jiena nisma' persuni jgħidu jien kull meta tlabta il-Madonna ta' Pino dejjem qaletli. Kull meta tlabta l-Madonna ta' Pino qatt ma daħket bija. Dejjem daħlet għalija. Veru, nagħmlu sew nitolbuha fil-bżonnijiet tagħna, però illejla Marija qed titlobna xi ħaġa. Xi ħaġa importanti mhux għalija, mhux għal Marija, imma għalina, għal kull wieħed u kull waħda minnha. Marija qed tgħidilna li l-iskop l-aħħar ta' ħajjitna, il-ħajja tagħna miexja għal destinazzjoni preċiża. Biex il-koll kemm aħna xi darba ningħaqdu flimkien mal-Missier, ma' Alla, fil-ġenna, fis-sema. Dan hu l-messaġġ ċar tas-solennità tal-lum. It-tluħ ta' Marija fis-sema. Marija qed tistieden lil kull wieħed u lil kull waħda minna biex ikollna tama kbira. Biex nimtlew bit-tama, nimtlew bil-fiduċja. Kemm minna nkunu għaddejjin minn problemi, minn diffikultajiet, minn mart, minn tuħ ta' qalb, minn skoraġġiment, kultant minn depressjoni. Marija l-lum toħroġ qudiemna bħala is-sinjal tat-tama. L-istorja se tispiċċa sew. It-tmiem ta' ħajjitna u pożittiv. Fl-aħħar hemm tistennina ir-rabta, il-festa tagħna Alla u flimkien. Din hija l-festa s-solennità li qegħdin niċċelebraw. U meta jien nafu it-tmiem tagħna li ma hu, nafu kif se nispiċċew, allura nafu x'inhu l-iktar importanti f'din il-ħajja. Allura nagħtu importanza lil dak li hu tassew essenzjali f'din il-ħajja, f'din l-art. Importanti li jkollna l-flus, mela le. Importanti li jkollna fejn noqogħdu sew komdi, mela le. Importanti li t-tfal tagħna jagħmlu suċċess fil-ħajja tagħhom, mela le. Importanti li fejn affin nkunu stmati mill-oħrajn, mela le. Imma dawn kollha illum jew għada se jispiċċaw. X'se jibqa'? Ħaġa waħda l-imħabba għalilna San Pawl. Dik tibqa' l dejjem. Dik hija eterna, dik m'hemmx mewt għalija, tissupera lill-mewt. U allura l-iktar ħaġa importanti għalina f'din il-ħajja li nħobbu. Inħobbu lil xulxejn, inħobbu lil Alla, u nħobbu bimħabba sana, bimħabba f'saħħitha lil nfusna. Inħobbu lil xulxejn, inħobbu lil Alla, u nħobbu bimħabba sana, imħabba f'saħħitha. Għax hemm imħabba marida kif tħobb lilek innifsek, inħobbu bimħabba sana lil nfusna. Għax Alla la tagħna l-ħajja iħobbna. U ma jixtieqx li aħna niddisprezzaw lil nfusna. Għax aħna ħolqien tiegħu. Għax aħna xi ħaġa sabiħa magħmula minnu. Allura jixtieq li aħna naċċettaw, inħobbu lil nfusna bimħabba divina,
bil-mod ta' kif ħobna hu. Imma xi fisser dan kollu? Fi kliem sempliċi ħafna. Ifisser li rridu nieħdu ħsieb din il-kwalità tal-imħabba matul il-ħajja tagħna ta' kuljum. Irridu nagħtuha l-importanza tagħha l-imħabba. U kif nagħtuha din l-importanza lill-imħabba fil-ħajja tagħna ta' kuljum? Billi nkunu qrib tal-għajn ta' din l-imħabba, tas-sors ta' din l-imħabba. U minu l-għajn ta' din l-imħabba, minu s-sors ta' din l-imħabba? Jekk mhux Alla. Għandna bżonn kollha kemm aħna npoġġu iktar fiċ-ċentru ta' ħajjitna lil Ġesu Kristu. Għandna bżonn npoġġu iktar fiċ-ċentru ta' ħajjitna il-kelma tiegħu, il-kelma ta' Ġesu. Għandna bżonn npoġġu iktar fiċ-ċentru ta' ħajjitna l-Ewkaristija. Huma dawn li jibqgħu l-imħabba, il-kelma tal-Alla, l-Ewkaristija. Dawn jibqgħu. Il-bqija kollu jispiċċa fix-xejn. Allura mmorru l-Knisja, nisemgħu l-quddies, immorru l-laqat, nisemgħu l-kelma tal-Alla, nippruvaw nagħmlu karità, inħobbu, mhux għax obbligu, mhux għax bil-fors, mhux għax inkella nagħmlu dnub, le mhux għalhekk. Imma għax inkella nkunu nonqsu lilna nfusna. Ma nkunux tassew aħna. Nkunu qegħdin nitħqu bina nfusna. Ngħixu f'kummedja jekk aħna ma nirrispettawx, jekk ma nagħtux importanza lil dak li hu tassew importanti. Bir-raġun Ġesu fil-Vanġelu tal-lum jgħid imma ħieni iktar lil dik il-mara jgħidilha li qaltlu ħieni dak il-ġewf li reddek. Ġesu jirrispondi lil dik il-mara u jgħidilha imma ħinja iktar dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jagħmluha. Kien qiegħed ifaħħar lil Marija. U qiegħed ifaħħar ukoll lil kull wieħed u kull waħda minnha. Kellu f'moħħu lilek li lejla qiegħed biex tisma' l-kelma. U qiegħed titħabat fil-ħajja tiegħek, fid-diffikultajiet li jinqalgħulek, fil-problemi li jkollok biex tpoġġi din il-kelma tal-Alla fil-prattika. Il-mulejja tina bl-interċessjoni ta' Marija li nirrispettaw ħafna lilna nfusna, li ma nitħqux bina nfusna u li nagħtu importanza f'ħajjitna lil dak li tassew importanti. Illi nagħtu valur lil dak li tassew jibqa' għax il-bqija kollox jispiċċa. Jekk ma nagħtux valur lil dak li hu l-iktar importanti għalina, imbagħtu aħna. U dan Marija ma tridux. Għax Marija hija li tassew tħobbna, li tassew tistmana, li trid il-veru ġid tagħna. Il-mulej permezz ta' din l-Ewkaristija, permezz ta' din il-velja, jagħtina qawwa, jagħtina enerġija biex ikollna l-kuraġġ nagħmlu għażliet f'ħajjitna biex impoġġu fiċ-ċentru dak li hu l-iktar importanti. Il-mumenti tat-talb, il-mumenti tal-qudiesa, il-mumenti tal-Ewkaristija, il-mumenti tal-karità, il-mumenti ta' smih tal-kelma tal-Alla, l-imħabba ta' bejnietna, il-mulejja tina l-qawwa li nagħtu importanza lil dak li importanti. Omna Marija tidħol għalina.